Pajjiżna qed jieħu miżuri biex aktar nies, speċjalment dawk ta' età kbira, jitgħallmu jużaw il-kompjuter u l-internet. Dan biex f'Malta u għawdex tiġi eliminata l-esklużjoni soċjali ta' dawk li ma jafux jużaw il-mezzi tal-informatika. Għal dan is-segretarju parlamentari għall-kompetittivita u għat-tkabbir ekonomiku Edward Zammit Lewis fid-diskors tiegħu fil-ftuħ tas-summit tat-Telecenter Europe. Is-segretarju parlamentari għall-kompetittivita u għat-tkabbir ekonomiku fisser kif minkejja li jiż-żgħażagħ li għandhom bejn is-16 u l-24 sena jużaw l-internet b'mod regolari mhux l-istess jista' jingħata għall-persuni li għandhom bejn il-ħamsa u 40 u l-64 sena. Fejn 44 fil-mija minnhom qatt ma użaw l-internet. Hawnhekk is-segretarju parlamentari Zammit Lewis qal li bl-għajnuna tal-Awtorità Maltija l-Komunikazzjoni flimkien mal-Aġenzija Maltija għall-Informazzjoni Teknoloġika qed jiġu implementati n-numru ta' skemi anke bl-involviment tal-kunsilli lokali u li fi kliemu diġà qed iħallu l-frott. B'mod speċifiku semma korsijiet b'xejn għall-anzjani offruti mill-kunsilli lokali. Tkellem ukoll dwar proġett immirat biex jattira aktar tfajliet biex jażlu l-computer studies fl-iskejjel sekondarji u dwar proġett li jiswa 450,000 euro illi huwa mmirat biex l-adulti jkollhom it-tarif diġitali neċessarju biex jagħtu l-kontribut tagħhom fid-dinja tax-xogħol. Dan il-proġett huwa finanzjat mill-Fond Soċjali Ewropew u ġie mniedi aktar kmieni din il-ġimgħa. Is-segretarju parlamentari għall-kompetittivita u għat-tkabbir ekonomiku tkellem ukoll dwar l-importanza li s-summit tat-Telecenter Europe illi jaqgħod flimkien 33 pajjiż Ewropew qed isir f'pajjiżna. In-nies li ġewwa huma nies ta' livell għoli fejn jidħol l-ekonomija diġitali. Huwa ta' pjaċir għalina li jażlu Malta bis-sforz ukoll tal-Malta Communications Authority li żżomm kuntatt regolari magħhom. Importanti wkoll fejn qed jiġi diskuss l-esklużjoni soċjali minħabba digital divide, jiġifieri minħabba dawk il-brackets fis-soċjetà tagħna illi m'għandhomx aċċess u ma jafux jużaw l-internet u l-mezzi tal-informatika. Iċ-chairperson tat-Telecenter Europe, Mara Jacobson, qalet li hija kuntenta ħafna li ntażel pajjiżna sabiex jospita dan is-sitt summit annwali u faħret b'mod partikolari ix-xogħol tal-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni. Telecenter Europe jinvolvi qatt ċentri pubbliċi Ewropej għat-tagħlim tal-ICT. Dawn iċ-ċentri huma magħrufa aħjar bħala telecenters u huma stabbiliti fil-kunsilli lokali, qadiet mhux governattivi, librerji u postijiet edukattivi oħra. Din is-sena is-summit qed jiffoka fuq strateġija komuni għall-emanċipazzjoni diġitali. Il-qatt fost iż-żgħażagħ u telecenters sostenibbli.